F'Awwissu li għadda dawk jirreġistraw għax-xogħol naqsu bi kważi 760 meta mqabbel ma' Awwissu 2013. It-tnaqqis kien innotat f'kull età, iżda kien l-aktar notevoli f'nies li għandhom 45 sena jew aktar. 56 persuna b'diżabilità ma baqgħetx tirreġistra x-xogħol. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, Justin Caruana, saret magħna li qed tinnota li persuni b'diżabilità qed isibu impjieg f'oqsma li għandhom x'jaqsmu mal-produzzjoni. Enfasizzat l-importanza li dawn jiġu impjegati f'firxa aktar wiesa ta' oqsma. In-nies jirreġistraw għax-xogħol naqsu wkoll f'Għawdex. U l-parti l-kbira tal-irġiel li qed jirreġistraw qed ifittxu impjieg fejn tidħol xi sena, filwaqt li ħafna min-nisa ifittxu impjieg bħala persuni tekniċi u professjonisti. Clyde Caruana, chairman tal-ITC, fakkar li pajjiżna għandu t-tielet l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea, rata li tidher stabbli u li tista' titjieb fix-xhur li ġejjin. Starmana li x-xogħol qed jinħoloq kemm f'impjiegi li jitolbu ħiliet għolja u kemm f'dawk li ma jirrikjedux dan.